L-iżviluppi li seħħew b'rabta mal-każ tal-eks Ministru Joe Cassar juru li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ma biddilx il-politika tiegħu dan fil-waqt li baqa' mdawwar bl-istess nies. Stqar dan il-Ministru Chris Cardona waqt konferenza tal-aħbarijiet l-għada li sar magħruf li minkejja lotjiet li rċieva mingħand Gaffarena, Joe Cassar żamm postu fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Chris Cardona spjega kif Busuttil qal li Joe Cassar għamel error of judgment u sostna li l-mod kif Simon Busuttil qed jimxi f'dan l-iskandlu huwa daħk fil-wiċċ. Cardona qal li fil-verità Cassar għamel żball oħxon u l-kap tal-Oppożizzjoni baqa' jiddefendih. Fisser kif Cassar ma kienx parti fix-shadow cabinet li Busuttil qal li telaq minnu u dan juri kemm il-kap tal-Oppożizzjoni huwa dajjef artifiċjali u mhux kapaċi jieħu deċiżjoni. Jikkritika iżda ma jagħmel xejn biex ingħadda fil-partit tiegħu stess, tenna Cardona. Fil-fatt Simon Busuttil iddefenda lil Joe Cassar fi 3 okkażjonijiet. L-ewwel meta qal li huwa perswas mill-integrità ta' Cassar, imbagħad meta qal li dan il-każ huwa cover up mill-gvern u fl-aħħar nett meta qal li qed jiddispjaċih għal din ir-riżenja li fil-verità mi riżenja xejn. Min-naħa tagħha deputat laburista Deborah Schembri qalet li dan il-każ qed ikompli juri kif Simon Busuttil jaċċetta dak li ħadd ieħor ipoġġilu fuq il-platt. Da jirrifletti li Simon Busuttil għandu double standards għaliex jippredka l-onesta, jippredka trasparenza, imma fil-verità insiru nafu x'jaħseb Simon Busuttil u x'jaħsbu n-nies ta' madwaru meta jibdew ħirġin l-affarijiet fil-gazzetti. Hija tkellmet dwar l-importanza tal-kodiċi tal-etika u kif l-ebda Ministru m'għandu jaċċetta rigali li jistgħu jpoġġuh f'xi forma ta' obbligu. Sostniet li l-kodiċi tal-etika ġie miksur b'mod rampanti u kif minkejja dan il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iddefenda lil Joe Cassar f'kull allegazzjoni li tpoġġiet qudiemhom. Sostniet li l-Partit Nazzjonalista mhux qiegħed jirrispetta l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, jiġifieri l-Parlament, u tenniet li dak ta' Joe Cassar mhux każ iżolat ta' ksur ta' etika u serjetà politika mill-grupp parlamentari ta' Simon Busuttil.